9 persuni rriżultaw pożittiv għal coronavirus minn 233 test li ttieħdu l-ġimgħa. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci qalet li issa l-każijiet ta' persuni pożittivi għal COVID-19 telgħu għal 73 każ. Il-Professur Gauci qalet li anzjan b'komplikazzjonijiet f'saħħtu minħabba pneumonia bilaterali iddaħħal fit-taqsima tal-kura intensiva wara li żviluppawlu komplikazzjonijiet fil-pulmun u ma jinsabx f'qagħda stabbli. Fost il-każijiet il-ġodda hemm każ ta' tfajla Maltija ta' 21 sena li minkejja li ma kinitx imsiefra kellha persuna viċin tagħha li kienet imsiefra. It-tfajla l-aħħar li attendit l-Università kien fl-10 ta' Marzu, għaldaqstant ir-riskju ta' tixrid huwa minimu. Somalu ta' 44 sena li mar Brussell irriżulta pożittiv għal COVID-19 u wabda d-direttiva ta' kwarantina meta ġie minn Brussell, bl-unika żewġ persuni li kellhom kuntatt miegħu huma dawk li jgħixu miegħu. Barrani ieħor ta' 41 sena miż-żewġ Maltija wkoll ittestja pożittiv. F'każ separat, Malti ta' 55 sena wkoll ġie infettat. Il-Professur Gauci qalet li dawn iż-żewġ tirġiel ma kinux imsifrin u ma kellhomx kuntatt ma' xi ħadd li huwa pożittiv. Għaldaqstant qed jiġu traċċati n-nies li kellhom kuntatt magħhom. Każ ieħor huwa ta' tfajla Maltija ta' 25 sena li tgħix l-Ingilterra u ġiet Malta fl-aħħar jiem. Hija qadet kwarantina anki wara li s-sintomi ħarġula meta waslet Malta. Taljana ta' 24 sena li tgħix l-Awstralja u ġiet Malta wkoll irriżultat pożittiv għal coronavirus. Bit-tfajla kienet kwarantina. Il-Professur Charmaine Gauci qalet li hemm każ ta' mara Maltija ta' 49 sena li taħdem fis-skola. Il-mara ma sifritx imma kellha kuntatt ma' persuna li kienet siefret. Din taħdem fis-skola, però hawnhekk ħadmet il-fatt li aħna konna waqqafna l-iskejjel milli jiftħu allura dil-persuna kienet marret l-aħħar l-iskola fit-12 ta' Marzu u peress li kien hemm numru ta' ġranet sostanzjali bejn 12 ta' Marzu u 19 ta' Marzu minn meta bdew is-sintomi, allura hemmhekk m'hemmx l-ebda riskju għal dawk in-nies u tfal li kienu fl-iskola. Każ ieħor ikkonfermat huwa ta' ndjan ta' 30 sena li ma jaħdimx u ma sifirx. Huwa jgħix ma' persuna oħra infettata u li kienet imsiefra. Id-disa każ ġdid huwa ta' Ingliża ta' 68 sena li ġiet mir-Renju Unit u kienet kwarantina. Il-Professur Charmaine Gauci tkellmet dwar każ partikolari ta' ħaddiema fil-qasam tas-saħħa li taħdem fi spiżerija f'Ħalbalzan u li riżultat pożittiv għal coronavirus. Appellat sabiex daw kollha li żaru din l-ispiżerija fis-16 u 17 ta' Marzu għandhom jiżolaw ruhom. Dwar rapporti li deru fil-medja dwar impjegat li ħassu ma jiflaħx u li jaħdem fera tal-Bank of Valletta tal-Ibraċċ, il-Professur Gauci sostniet li m'hemm l-ebda persuna li taħdem f'bank li riżultat pożittiv għal coronavirus. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika aċċennat biex in-nies iżommu d-distanza meta joħorġu għal bżonn. Però l-appell tagħna huwa li jekk ħammorru f'postijiet kemm jista' jkun jekk inkun qegħdin nistennew ma noqogħdux qrib ta' xulxin u jekk tara queue twil tajjeb li tkun tista' tmur anke iktar tard. U tajjeb ngħidu wkoll li dawn il-postijiet qegħdin jieħdu l-miżuri biex kemm jista' jkun dejjem innaqsu l-iffullar. L-appell tiegħi huwa nerġgħu għal nies li m'għandhomx għalfejn joħorġu ma joħorġu, speċjalment dawk in-nies li għandhom mart kroniku u l-anzjani. Il-Professur Charmaine Gauci tennit l-appell importanti sabiex ħadd ma joħroġ bla bżonn. Bil-mod il-mod dejjem qegħdin jiżdiedu l-każi konfermati ta' trasmissjoni lokali. Xi ħaġa li stennejna li tista' tiġri, xi ħaġa li aħna għalhekk qegħdin nkomplu nagħmlu rakkomandazzjonijiet tagħna u l-miżuri biex kemm jista' jkun ma n-nies ma joħorġux biex ma jkollhomx kuntatt ma' nies oħrajn għaliex inti ma tkunx taf ma' min tista' tiltaqa' li jista' jkollu qiegħed iġorr dan il-virus. Temmet tispjega li minn 73 każ 20 persuna baqgħu fid-djarhom hekk kif ma kienx jeħtieġilhom kura l-isptar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.